L-ispazju aċċessibbli għal pubbliku fil-Palazz il-Belt se jirdoppja. Saħaq dan il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici meta flimkien mas-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia żar ir-restawr li għaddej bħalissa b'investiment ta' kważi 10 miljun euro. Fil-Palazz il-Belt stajna naraw xogħol importanti li tisir fuq is-suffett fil-kuruturi tal-palazz u l-ħitan miksija bil-pitturi u arkitettura tillużjoni. Il-konservatriġi prinċipali responsabbli minn dan ir-restawr massiċ Francesca Muscat spjegat kif tul il-fażijiet differenti tar-restawr qed jinkixfu biċċiet ta' pitturi oriġinali għaliex dan il-palazz ra tibdil tul il-ħakma tal-Kavallieri u tal-Ingliżi. Nerġgħu nippreżentaw il-palazz u l-pubbliku il-suffett kif kien oriġinalment li huwa xogħol ta' Niccolò Nasoni li huwa artist Taljan li ħadem ħafna Portugal. U allura aħna din kważi fortunati ħafna li għandna biċċa xogħol minn tiegħu li huwa jirrappreżenta l-arkitettura illużjonistika tas-suffett. Il-konservatriċi b'esperjenza mdaqsa spjegatilna wkoll li mal-21 lunetta bil-pitturi ittieħdu f'laboratorju speċjali fil-Mostra sabiex jiġu restawrati, filwaqt li dik li kienet il-plenarja tal-Parlament inbidlet f'ċentru ta' restawr għal għadd ta' affarijiet oħra fil-palazz. F'dan il-postu mistenni li sentejn oħra terġa' tilqa' fiha l-armerija kif oriġinarjament kienet tagħmel. Ġie spjegat ukoll li kmamar bħal kappella u kmamar li kienu jintużaw mill-Kumitat Parlamentari sa ftit ta' żmien ilu se jkunu jistgħu jintwerew il-pubbliku la darba jintemm il-proġett ta' restawr. Heritage Malta se tkun qed tuża waħda minn dawn il-kmamar bħala ċentru ta' interpretazzjoni fejn il-viżitaturi jintlaqgħu minn spjegazzjoni ta' dak li dejjem serva bħala ċentru amministrattiv kemm ilha teżisti il-Belt Valletta. Fit-tmiem iż-żjara ta' dan ir-restawr il-Ministru Dr. Owen Bonnici spjega kif dan huwa parti minn ħidma bla preċedent li tissir mill-Gvern favur il-konservazzjoni u r-restawr tal-patrimonju Malti. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Dr. Aron Farrugia qal li taħares lejn budget ieħor b'saħħtu ta' fondi Ewropej wara s-sena 2021. Minkejja l-fondi Ewropej dan il-proġett ta' restawr ma baqax fuq l-iskaffa għax għandna gvern b'finanzi fis-sotu kien kapaċi joħroġ il-kumplament tal-flus għal dan ir-restawr tant importanti, temm jgħid Dr. Farrugia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.